Fil-waqt li l-ħin huwa l-5:05 nfakkarkom dan huwa kumplimenti Xandira Live fuq One. Nfakkarkom ukoll li kun hemm ir-repetizzjoni ta' dan il-programm għalhekk tkunu tistgħu isseguna jekk intom forsi tliftu li tarawna live. Aħna minn ġurnata l-oħra u minn ġimgħa l-oħra nħobbu nlaqgħukom ma' diversi artisti żgħażagħ, artisti li diġà qed jagħmlu isem tajjeb għalihom infushom u anki għal pajjiżna. U llum magħna fl-istudio għandna mhux biss kantanta imma attriċi, modella, verament brava u magħna bi pjaċir nilqa' lil Michela Gallia. Kif inti Mik? Tajba ħafna. Nsellimlek u nsellem it-telespettaturi kollha. U grazzi li lqajt l-istedina tagħna sabiex nitkellmu ftit propju fuq il-karriera tiegħek. Jiena inni nafek ħafna, nafek żgħira, naf il-papa, l-mama, kont l-iskola mal-mama tagħha, ġifieri mhux ħanajdilkom issa kemm għandna żmien. Imma Michela nħossha qisha letteralment it-tifla tiegħi. Bdejt tkanta drama, niftakar l-ewwel kontrajtek f'Dreams fuq it-televiżjoni. Xi 10 snin ilu. Ilu diġà xi Mela dak kien l-ewwel serja televiżiva. Ekku. Li ħadsem fiha. Jiena kif tista' tgħid trabbejt ġejja minn familja tal-mużika, allura l-mużika dejjem kienet fid-demm. Però minn ta' eta żgħira kont nattendi skejjel fejn konna ntalmu drama kantu sfin. Sewwa. Jiġifieri ġejt ħogt ma' ħafna disċiplini tal-arti differenti. Mhux biss il-mużika jew il-kant. Ekku, ġifieri id-drama u l-mużika minn dejjem kienu kiku inti pereżempju trid tagħżel. Di saqsowila ħafna. X'tagħżel imma primarjament? Diffiċli. Naħseb kieku kolli nagħżel, ovvjament xi naħobb ħafna l-musicals fejn tista' tamalgama ħafna disċiplini. Eżatt. Differenti. Ifhimni it-tnejn inħobbhom ħafna, però l-mużika dejjem tibqa' xi ħaġa. Jiġifieri il-kant. Il-kant. Id-drama nħobbha ħafna ta' ġifieri. Insibha ħafna diffiċli biex nażel bejnhom it-tnejn, ma kieku kolli nażel naħseb il-mużika. Għax il-kant ukoll tista' tesprimi ruħek b'ħafna modi. Ġifieri jekk qed tinterpreta silta minn musical ħadd interpreta mod. Fil-waqt li jekk inti qed tinterpreta silta fejn il-lirika tagħha għandek ċertu emozzjoni. U qed insemmu emozzjoni, ħanibda b'tal-aħħar. Is-silta ġawra rajnik f'mużika, kienet it-tieni darba tiegħek u xek għaliex int ħadsem fl-ewwel edizzjoni ta' mużika, però ħanaraw silta qasira. Qalbi tfawwar ġew waħdanek qiegħda mrekna għall-irdos. Sir tifhimni bħarsa waħda kif inħares lejn għajnejk. Twinnis fija tul dal-vjaġġ bidi fidejk. Ruħi qed nagħtik ħajt ngħix għalik. Hawn esprimi mħabbti b'ferħ f'kull vers. Dik ma ġembi nħossni tħadd nistaħba fl-isbaħ univers. Lili nħrabna aħna tnejn biex tbedna minn kull ġen. Ħolma kienet li xi darba nsibu l-kejn. Saret realtà. Hawnhekk meta qed nara verament l-interpretazzjoni tiegħek, jiġifieri id-drama tagħmel differenza u importanza. Kif tinterpreta silta ekku. Kanzunetta għal-qalb immens. Meta kien avviċinani l-kompożitur Gilbert il-bibi Camilleri nsellu għalih. Kif smajt il-melodija ħassejt ħaġa speċjali. U l-kliem huwa? Ta' Emil Kalleja Baylis, li ħadem ħafna miegħu. U l-kanzunetta hija miktuba. Il-kanzunetta ta' mħabba, imma mhux neċessarjament imħabba bejnek u bej partner. Sa tkun kanzunetta dedikata lejn l-om, lejn il-missier. Infatti, wara l-festival, il-kanzunetta nħoss li għamlet iktar, kompli tagħmel iktar suċċess għax ġili jitolbu li fit-tiġijiet. Ġili nara xi video kunu tellaw pereżempju xi ritratt mat-tifel, jew ritratt man-nanna. Eżatt, ġawra u. Ekku, naħseb huwa sodisfazzjon kbir, kanzunetta l-qalba ħafna. U t-emozjonana ħafna, kont emozjonata ħafna dakinhar. Lemma kellek interpretazzjoni sabiħa ħafna. Grazzi. Jekk inti ikollok kanzunetta xi ħadd jagħtik kanzunetta li tgħid le din mhux jien.
ikollok il-kuraġġ li tgħid le din mhix is-silta adattata għalija. Iva ta' ġieli kien hemm minn avviċinani u ovvjament tkun onesta. Eżatt. Ovvjament inti bħala artista dejjem tkun onesta miegħek innifsek. Jekk hija kanzunetta li mhijiex adattata għalik, tkun onesta miegħek innifsek u tgħidilhom le, ġifieri ġieli, ovvjament tkun diplomatika. Ekku. Ovvjament illum il-ġurnata kulħadd jifhem u Eżatt. Però barra il-kant u d-drama kien hemm ukoll il-kompetizzjoni il-modellar li finalment waslitek għal-kompetizzjoni ta' żbuħija. Għaliex inti konti Kemm kelli xara qasir. Sar li qatt kelli ma sbux nerġa' naqta' daqshekk to be honest. Jien u Mikela nieħu pjaċir meta jkollna xi produzzjoni hawnhekk propju f'mużika mik flimkien ma' ħija Jason. U li issa fil-fatt għandkom se tkunu produzzjoni fl-imkien f'Ottubru li ġej, u xek, intu Jason. Ekku, produzzjoni eċitata ħafna, il-musical Grease. Huwa musical favorit tiegħi, u vera ħerqana, qegħdin cast tajjeb ħafna, u vera eċitata ħafna l-Ottubru li ġej. Sewa, tajjeb, aħna nawguralkom. Imma konna qed nitkellmu semmejna l-konkorsi ta' żbuħija fejn inti fl-2017 jekk Ministera. 2017 ekku. Ministera Sbal, ilu 6 snin. Inti għalkemm qed naraw ir-ritratti tal-kontestanti u kulħadd ara Mikela, se tirrappreżenta l-imġar. U xek. U inti rbaħt propju Miss World Malta, u minn hawn insellmu lil Su, lil Claudia għaliex għadhom kemm inkurunaw propju Miss World Malta ġdida u Mr. World Malta wkoll. U inti rappreżentajt, kellek l-onur li tirrappreżenta l-pajjiżna fil-konkors ta' Miss World, imma mhux biss, ħanaraw ftit dan il-filmat. Li dan huwa l-preżentazzjoni li inti tieħu miegħek propju għal Miss World. Ni hao China, and hello to everyone from all over the world. My name is Michela Gallia. I am 20 years old and I come from the magical island of Malta. A tiny island in the middle of the Mediterranean Sea. One which is very small in size with a population with hearts like no other. I was born and raised in a quiet and peaceful village. X'memorji, nafka minnu mala raħda l-video. Konti Kelli 20 sena. Isu kellek hemmhekk qed rajtek isu kellek xi 16-il sena. Eżatt. Morti ċina u inti għall-ewwel darba f'pajjiżna biex ngħidu hekk irbaħt is-sezzjoni tat-talent għax tajjeb li ngħidu li f'Miss World ikun hemm diversi sezzjonijiet bħalmu l-isport, bħalmu t-talent, il-kant, is-sfin, il-mużika min iduq xi strument. U Mikela irnexxiela tirbaħ dik is-sezzjoni u biex bekk inti wkoll kellek it-ticket biex imbagħad tkun mat-top 40. U xek, dik l-esperjenza. Naħseb huwa highlight li kun qed on top. Il-fatt li għall-ewwel darba Malta rebħet it-titlu ta' Miss World Talent għalija. L-ewwel nett huwa onura xina bħala artista li tirbaħ unur ta' talent huwa xi ħaġa sabiħa fl-istess ħin għal Malta x'kien hemm 120 kontestanti u talent kien ġifieri kien hemm żeffina professjonali, mużiċisti professjonali, kantanti vera bravi u l-fatt li rnexxi li nirbaħ il-Miss World Talent għalija kien Osu Ferħet, u Claudia Ferħet nservilhom minn hawnhekk. X'kanzunetta kont interpretaj? Something's Got a Hold on Me. Għalli dik tibqa' waħda mill-kanzunetta favoriti tiegħek. Favoriti tiegħek, li ġabitlek ħafna suċċess. Wara rajnik ukoll li parteċipajt f'Miss Universe Malta fl-2021. Kont klassifikajt fit-tieni post. Fit-tieni post ukoll. Imma il-kontest ta' żbuħija lissa se tħallihom naqra fil-ġemp? Edha f'punt li dejjem jibqgħu f'qalbi. Però da f'punt li bħalissa qed nifoka fuq il-karriera tal-reċitaru tal-mużika. Teatru, televizjoni. Jekk tiġi l-opportunità. Noħodha. Hawnhekk qegħdin naraw propju inti irnexxielek tirbaħ ukoll l-edizzjoni tal-Anja tal-Poplu ta' l-2018. Tal-2018, ġifieri kellek sentejn wara xulxin. Ekku. Fejn. Ekku. Hawnhekk qed naraw. Reċentament kien hemm avveniment. Sewwa. Sodisfazzjon hawnhekk il-kbiradu ġej u xek. Esperjenza li qsamna fl-imkien ukoll. Eżatt. Esperjenza sabiħa ħafna. Nasab dik kienet l-ewwel run li konna għamilna fl-2019, għax imbagħad is-sena l-oħra għamilna. Eżattament. Esperjenza sabiħa immens, huwa musical bil-lingwa Maltija. Kanzunetta ta' Freddy Portelli. Kienet esperjenza indimentikabli.
Xi proġetti, Michela, x'tixtieq tagħmel? Forsi xi album, naf li qed tiffoka ħafna fuq it-teatru, kif ukoll it-televiżjoni għaliex rajnik f'diversi drama hawnhekk. La Rusa kienet drama tal-epoka. Però xi proġetti. Sa pal din is-sen għandem musical f'Ottubru, għandem musical ieħor f'Diċembru, allura. Għaliex se terġa' sir żgħażagħ tal-flagship ukoll. Terġa' sir f'Diċembru wkoll, ġifieri bħalissa qed nifoka fuq dawk. Meta għandna fuq materjal ġdid ukoll, it-televiżjoni fejn jisru reċtar ma jonqosx lanqas. Dejjem ma tantx inħobb nippjana ħafna l-futur, li ikollu ħolm. Però għadek għaddejja bl-istudji ukoll, qed tagħmel masters u xek. Fit-studji teatrali. Fadalli sena. Għaddew ukoll għax ġaddew sentejn. Ġifieri kien 3 snin. 3 snin għaliex part-time. Però inti wkoll għallima. Jien għallima ta' drama. Għallima ta' drama. X'sodisfazzjoni tik li tara forsi tfal żaru tibda tajt il-mamma mija dak jew dik x'talent għandhom. Il-fatt li inti qed tmexxihom, x'sodisfazzjoni għatik? Sodisfazzjon kbir, tiskanta li kemm ikunu tfal beta żgħira diġà juruk potenzjal enormi għandi studenta partikolari li t-talent tagħha huwa inkredibbli li diġà kellha opportunità li kollha parti prinċipali ġo musical, ġifieri dejjem nieħu gost illi nara studenti li għandhom potenzjal u nipprova fejn nista' intihom opportunitajiet jekk nara li ovvjament ikunu adattati. Mela, hawnhekk ħanaraw silta oħra naħseb mill-ewwel edizzjoni ta' Mit-tieni edizzjoni. Mit-tieni edizzjoni. Din kienet esperjenza, kont duettajt ma' Ivan Spiteri Lucas. U konna kantajna kanzunetta ta' Godwin Lucas. Ta' Godwin Lucas, li jiġi minnek ukoll. Jiġi kull ta' nanna. U ver dak l-għet nsellem il-memorja tiegħu. Ilu ftit iktar minn sena issa. Ekku. Kien persuna qalba ħafna, persuna li ispirana ħafna. Vera kienet kanzunetta, infatti wara l-kanzunetta backstage nfqajt nifki. Ħassejtu ħafna miegħi il-Godwin. Godwin kien mużiċist u kantant eċċezzjonali. Ħanisimgħu silta minna. Ekku, silta verament sabiħa u memorji sbieħ Michela. Michela, sfortunatament il-ħin huwa dejjem kontra tagħna, aħna jiena fisem it-telespettaturi tagħna nawguralek aktar u aktar suċċessi, nittama li naħdmu aktar flimkien għaliex dejjem ikun pjaċir tiegħi li naħdem miegħek. Dejjem ngħidlek kemm inti ta' aspirazzjoni. Ħadlek inħobbok vera isek il-mama tiegħi għaliex vera persuna umli. Inħobbok jien ukoll. U li tispira ħafna nies ukoll. Grazzi Michela. Min qalbi nawguralek ħafna u ħafna aktar suċċessi. Mela intom ibqgħu hemmhekk għaliex minn hawn ftit ieħor se mmorru ftit mumenti ta' riklami imbagħad niġu biex niltaqgħu mal-aħħar mistieden interessanti wkoll li għandna għalikom illum.